Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinsisti li Konrad Mizzi mhux den biex jirrappreżenta lil pajjiżna. Naħna lina Konrad Mizzi bl-affarijiet kollha li jagħmel għalina huwa persuna illi mhuwiex den għal pożizzjoni illi kemm Ministru u anke bħala deputat u aktar li jmur jirrappreżenta lil pajjiżna f'delegazzjoni daqshekk importanti bħala. Sostna dan il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar meta l-ħamis filgħaxija kien il-mistieden ta' Robert Cremona fil-programm NetLive. Robert Kutajjar żvela li fil-ġimgħat li ġejjin se ssir konferenza importanti f'Zagreb fejn il-Gvern kien se jibgħat lil Konrad Mizzi biex jirrappreżenta lil Malta. Iżda meta din il-kwistjoni saret magħrufa fil-Parlament, il-Gvern irtira l-isem ta' Konrad Mizzi milli jitla jirrappreżenta lil pajjiżna f'din il-laqgħa importanti. Propju fil-ġimgħat li ġejjin hemm laqgħa importanti ta' portata ta' livell internazzjonali ovvjament illi se ssir f'Zagreb. Illi l-Gvern ukoll ikun qed iħabbar illi se jkun Konrad Mizzi illi tiela f'din il-laqgħa li jirrappreżenta wkoll lill-Gvern Malti flimkien ma' rappreżentant tagħna. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qal li l-Oppożizzjoni minn dejjem kienet konsistenti fil-pożizzjoni tagħha fejn jidħol Konrad Mizzi. Huwa fakkar li hemm ammont ta' kuntratti li fihom kien involut l-eks Ministru Konrad Mizzi li għadna ma nafux x'fihom. Dan apparti li f'kuntratti oħra li tqiegħdu fuq il-mejda tal-Kamra kien hemm paragrafi ingassati jew paġni nieqsa. Illi fuq il-mejda tal-Kamra b'insistenza tal-Oppożizzjoni fl-aħħar snin tpoġġew dokumenti ta' kuntratti bħal l-Electrogas, bħal il-Vitals, l-isptarijiet tal-Vitals, illi dejjem kien hemm jew paġni nieqsa jew linji ingassati bl-iswed. Anke hemmhekk ħankomplu nistaqsu, ħankomplu nesiġu bħal oppożizzjoni għaliex il-kuntratt ma tpoġġix kollu, għaliex ġew ingassati jew inqalgħu paġni barra minn dawn il-kuntratti. Aktar kmieni din il-ġimgħa sar magħruf li l-Gvern appunta lill-eks Ministru Konrad Mizzi bħala kap ta' delegazzjoni Maltija fl-OSCE, deċiżjoni li wara ġiet irtirata. Ġie żvelat ukoll li Konrad Mizzi f'Diċembru kien tpoġġa konsulent fl-Awtorità Maltija għat-Turiżmu b'salarju ta' €80,000 fis-sena.